Hawnhekk fil-fonderija Domus Dei f'Pomezia ftit il-barra miċ-ċentru ta' Ruma ħalforma il-monument tal-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Dom Mintoff. Hawn iltqajna mal-artist Malti Noel Gallia Bazin li kien għaddej bl-aħħar irtokki. L-espressjoni tal-Perit Mintoff magħruf ma' bosta bħala Missier Malta Ħielsa tirrifletti d-diversi aspetti tal-karattru tal-eks Prim Ministru, kif spjegalna l-artist innifsu. Għandek id magħluqa turi ċerta determinazzjoni, l-oħra miftuħa isu tad-dialogu tifhem u l-ħarsa naħseb tipika tiegħu dak ċerti pożi li kien jagħmel, rid noħroġ daqsxejn is-saħħa tal-personaġġ. Tkun tal-ima parti tkun il-memorja tal-Perit Mintoff hija ta' bniedem determinat. Avolja ma kellux ċerta statura, però kellu saħħa inkredibbli, ġifieri, u li jiena provajt noħroġ dawn il-karatteristiċi fil-monument li ħdimna. Fejn ħaddieħor ra xollest, Gallia Bazin baqa' jirfina biex fl-aħħar il-monument ingħata x-xema. Boli ta' madwar 2 metri u 45 ċentimetru, dan il-monument fih 350 kg ta' bronz. Monument li l-artist Noel Gallia Bazin ħaħsib fl-iċken dettalji, inkluż fl-idejn u fil-ħwejjeġ. Il-proċess biex wasal għal dan il-prodott kien twil. Is-Sur Gallia Bazin spjegalna kif wara li ħadem il-monument ta' Mintoff li jinsab f'Bormla, kompla bir-riċerka tiegħu biex f'dan il-monument joħroġ aspetti differenti tal-Perit. Riċerka li waslitu għal żewġ abbozzi biex imbagħad beda jaħdem fuq wieħed minnhom ħalli jippreżentah lill-Kummissjoni ta' Heritage Malta u l-qraba tal-Perit. Waqt li qed nagħmlu biddiltu pożi kompletament. Ġifieri u proponejt dan it-tielet wieħed li ġi approvat mill-ġifieri l-oħrajn ħadd ma kien rom. Naħseb ċertifikat aqwa minn l-approvazzjoni tat-tifla tiegħu, naħseb ma kenniex. Allura minn hemmhekk kellna l-fiduċja li nkomplu f'dak il-buzzett, inħoġob mill-ewwel ġifieri ngħidha b'ċertu sodisfazzjon. Hawn beda l-proċess biex l-idea tieħu l-forma bl-artist Malti jikkollabora bisħieħ mal-Funderija Taljana biex fil-proċess twil biex isir il-monument jifli kull dettall sakemm ġie fondut fil-bronz. Monument li jgħaddi minn qadd ta' fażijiet u jinħadem f'numru ta' biċċiet, f'dan il-każ 5, sabiex fl-aħħar jitferra il-bronz likwidu li jkun inħall f'temperatura ta' madwar 1200 grad. Dan sabiex fl-aħħar ix-xogħol jiġi weldjat u rfinat sal-inqas dettall daqs li kieku inħadem f'biċċa waħda. Biex fl-aħħar nett tingħata patina fuq il-bronz, jiġi rfinat mill-ġdid u mbagħad passata rqiqa bix-xema bħala protezzjoni u sabiex jieħu l-kulur proprja tiegħu. Minn hawn ma jonqos xejn li fl-monument jiġi ppakjat u jinbagħat f'pajjiżna biex lil mill-filmati in-nies tkun tista' tgawdi dan il-monument fi Pjazza Kastilja ta' dan il-personaġġ storiku li għadu ħaj f'bosta monumenti soċjali kbar li introduċa tul it-tmexxija tiegħu.